Statistika ġdida tal-Unjoni Ewropea tixal mill-ġdid bozza ħamra fuq is-sitwazzjoni ekonomika tal-familji Maltin, fuq il-flus fidejn il-ħaddiema u kemm hi s-saħħa tal-paga f'pajjiżna. Dan hekk kif il-Eurostat ipoġġi lil Malta fil-faxxa t'isfel tal-pajjiżi Ewropej f'dak li jirrigwardja l-infiq ras għal ras. Jekk wieħed ikollu jiddeskrivi xi jfissru dawn iċ-ċifri, qed nitkellmu fuq realtà li s-saħħa tal-flus f'pajjiżna jiferm inqas minn dak li kapaċi jħallsu n-nies fil-Ġermanja, l-Olanda, il-Belġju, id-Danimarka, l-Awstrija u l-Ingilterra. Il-familji u l-ħaddiema fl-Italja, Ċipru u l-Irlanda wkoll huma aħjar mill-Maltin f'dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa tal-pagi u x-xiri tagħhom. F'dan l-istudju Malta tinsab f'pożizzjoni għar mill-Portugal u r-Repubblika Ċeka, filwaqt li anke l-Ispanjoli huma aħjar minna bis-saħħa tal-paga tagħhom tissupera l-paga f'pajjiżna. Il-Eurostat jikkonferma li bejn l-2015 u l-2017, u allura fuq perjodu ta' 3 snin, il-konsum ras għal ras tal-Maltin ukoll naqas. Wieħed irid jirrimarka li din l-istatistika tħares biss lejn is-sitwazzjoni sal-2017 u allura ma tikkonsidrax id-daqqiet kbar li ħadu l-ħaddiema Maltin biż-żieda fl-għoli tal-ħajja matul l-aħħar 12-il xahar, żidiet fost l-oħrajn fil-prezz tal-ħobż, tal-ħalib, ġobnijiet u yogurts, apparti żidiet fil-prezz tal-fuels u tal-gass.